Irridu noħolqu x-xogħol għax mingħajr ix-xogħol il-pajjiż ma jirnexxix. Dan, flimkien ma' tnaqqis fit-taxxi, se jkunu priorità għal 5 snin li ġejjin. Hekk stqarr il-Prim Ministru Kap tal-Partit Nazzjonalista Lorenz Gonzi meta t-tlieta filgħaxija indirizza laqgħa taħt it-tinda f'Ħallqormi. Laqgħa li matula l-Prim Ministru spjega li bil-miljuni mill-Unjoni Ewropea nistgħu noħolqu aktar jobs għal Maltin u l-Awċin. Dan li għamilna f'pajjiżna għandna il-miljuni saru jiġu għax bil-miljuni noħolqu x-xogħol. L-1128 miljun euro mhumiex l-unika flus li rnexxilna nġibu mill-Unjoni Ewropea, sostna Lorenz Gonzi. Fl-ewwel 9 snin tiġa qbisna l-1000 miljun u fil-7 snin li ġejjin sa naqbżu l-1128 miljun. Il-Prim Ministru qal ukoll li huwa inkwetanti għal pajjiż li l-mexxej tal-Malta Labour Party qed jitkellem fuq kollox barra fuq ix-xogħol. Saru jitkellmu fuq ħafna affarijiet oħrajn li m'għandhomx jaqsmu xejn ma l-iktar affarijiet li għandu bżonn pajjiżna il-ħolqien tax-xogħol u il-ħolqien ta' 25,000 post tax-xogħol. B'referenza għal każ ċokkanti ta' Tony Abela, Lorenz Gonzi tenna li Muscat kien ilu jaf bil-każ ta' droga u messu ħapassi. Bdil istorja l-ġdida issa li dal-kap tal-oppożizzjoni filli għamel il-ġranet jgħid li ma kien jaf b'xejn u issa noħorġu fil-beraħ li kellu itri ilu jaf dal-istejjer sentej u messu ħapassi meta tfaċċat din l-istorja kollha wara kollox li kellha x'taqsam ma' traffikar ta' droga. Fost interventi li saru minn dawk preżenti f'Ħallqormi kien hemm dak tal-konsulent finanzjarju Elaine Bonello, illi spjegat kemm huwa importanti x-xogħol biex jinħoloq il-ġid. Adrian Kakija, illi jaħdem bħala brand manager, enfasizza l-fatt li f'pajjiżna għandna serħan tal-moħħ fil-waqt illi l-attriċi Terjem Bencini kellha kliem ta' tifħir għall-opportunitajiet kbar li qed joffri l-Gvern għaż-żgħażagħ u l-istudenti. Tkellem ukoll Manfred Weber illi huwa MEP Ġermaniż u li min-naħa tiegħu saħaq illi l-Maltin għandhom għalfejn ikunu kburin b'dak li nkiseb fl-aħħar 5 snin. Italy, Greece, Cyprus, Portugal, the countries who are in a deep crisis. And in this sense, Malta is my positive example, because I could say to the people there is not all over the Mediterranean region problems. There is positive example, and this is Malta. And this is my first message. Please be proud of what you reached in the past. Please be proud of this, because that's not the normal situation all over Europe. Robert Cremona għal Net News minn Ħallqormi.